ġbarretna flimkien mulej, keltek imqazza fal-gwada li naqad bil-ġisem tiblek maj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għada, hemm tamarin tmulej, hemm jintejx Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal Ruħ Pawlu, Carmena u Filipp Camilleri. Fakrukom ukoll li llum jaħbad il-53 anniversarju mill-mewt ta' French tal-Arb. Hija wħud narfu n-nuqqasijiet tagħna u fiduċjusi fl-imħabba ta' Alla lejna nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla jifraħ dejjem il-poplu tiegħek biż-żogħżija mġedda ta' ruħu biex jifin sebbaħtna u ferraħtna mill-ġdid bil-grazzja tal-adozzjoni, hekk ukoll b'qalbna qawwija fit-tama nistennew il-jum tal-qawmien mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Siedina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-folla tal-Filippin qamet kontra Pawlu u Sila. Il-maġistrati ċartulhom ħwejjiġhom u ordnawlhom li jsawtuhom bil-bsaten. Wara li tawhom xeba sew, tefgħuhom il-ħabs u taw ordni lill-Assies biex iħarishom tajjeb. Kif irċieva ordni bħal din l-Assies tefaħħom il-ħabs il-ġewwa nett u qafilhom saqajhom biċ-ċib tal-injam. Għal-ħabta ta' nofs il-lejl, Pawlu u Sila bdew jitolbu u jfaħru lil Alla bl-innijiet u l-ħabsin jisemgħuhom. F'daqqa waħda sar terremot kbir li jissisjien tal-ħabs teżżu. Minnu fih il-bibien kollha infetħu beraħ u inħall l-irbejt ta' kulħadd. Kif l-Assies stembaħ u ra il-bibien tal-ħabs miftuħa beraħ, silet is-sejf u kien se jnaħħi ħajtu bidejh għax tħajjel li l-ħabsin kienu ħarbu. Imma Pawlu għajjad bleħenoli u qallu, tagħmel ebda ħsara lilek innifsek għax aħna l-koll hawn. L-Assies talab id-dawl, daħal jiġri u mried bil-biża' inxteħed f'riġlejn Pawlu u Sila. Imbagħad ħariġhom barra u qalilhom, Sinjuri, x'għandi nagħmel biex insalva? Huma weġbuh, emmen fil-mulej Ġesu u issalva int u l-familja tiegħek. U ħabrulu il-kelma tal-mulej lilu u lil dawk kollha li kienu f'daru. Dak il-ħin stess bil-lejl l-Assies ħadhom miegħu, ħaslilhom il-ġrieħi u bla telf ta' żmien ta'ammetu u niesu kollha. Imbagħad tellaħħom id-dar tiegħu, għamlilhom mejda u ferraħ man-nies kollha ta' daru tal-li kien emmen f'Alla.
il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għax-salm responsorjali ngħidu flimkien mulej il-lemenija tiegħek is-salvani. Mulej il-lemenija tiegħek is-salvani. Irodlok ħajr mulej b'qalbi kollha għaliex int smajt kliem fommi quddiem l-Allat irrid ngħannilek b'wiċċi fl-art nixteħed quddiem is-santwarju tiegħek. Mulej il-lemenija tiegħek is-salvani. Irodlok ħajra t-tieba u l-fedeltà tiegħek għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int weġibtni kattart lil qawwa f'ruħi. Mulej il-lemenija tiegħek is-salvani. Il-lemenija tiegħek is-salvani, il-mulej jżomm kelmtu miegħi. It-tieba tiegħek mulej tibqa' l dejjem, la titlaqx emil idejk. Mulej il-lemenija tiegħek is-salvani. Alleluja, alleluja, alleluja. Nibatilkom l-Ispirtu tal-verità jgħid il-mulej u jwassalkom għal-verità kollha. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Issa sejjer għand dak li batni u ħadd minnkom ma jistaqsini fejn sejjer. Imma xettilkom dan qalbkom imtliet bin-niked. Madanakollu ngħidilkom is-sewwa jaqblilkom li jiena mmur għaliex jekk ma mmurx id-difensur ma jiġix għandkom. Imma jekk immur nibatulkom. U meta huwa jiġi juri lid-dinja li għandha żball dwar id-dnub, il-ġustizzja u l-ġudizzju. Id-dnub fil-li huma ma jemnux fija, il-ġustizzja fil-li jinsejjer għand il-missier u intom mintomx se tarawni iżjed, il-ġudizzju fil-li l-prinċep ta' din id-dinja huwa ġa ikkundannat. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Ma ninsewx li dan id-diskors Ġesu qiegħed jagħmlu waqt l-aħħar ċena, waqt l-aħħar ikla mal-Apostli, meta huwa lest biex jibda jagħti ħajtu. U jitkellem mid-difensur, l-Ispirtu Santu li hu jibgħat lil dawk li huma tiegħu. U jgħidilna għaliex id-difensur jurina il-verità. U li maj il-verità. Ekkem huma sbieħ dawn il-kelmiet, nibatilkom l-Ispirtu tal-verità. Li maj il-verità? Li fuqha jien jeħtieġ nibni l-ħajja tiegħi. Li maj il-verità? Li hija tassew il-pedament ta' ħajti. Il-verità hija l-fidi tiegħi fi Kristu. Il-fidi tiegħi falla. Kif rajna tassew ukoll fl-ewwel qari dan il-passaġġ hekk sabiħ xejdulu lil Pawlu u Sila huma li kienu priġunieri flimkien ma' oħrajn setgħu jaħarbu imma jibqgħu hemm. U lill-gwardjan tal-ħabs, lill-assies tal-ħabs jgħidulu emmen
fil-mulej u issalva int u l-familja kollha. Ejjew nistaqsu ftit lilna nfusna. Jien nemmen ta' bilħaq fil-mulej fuq xejn mibnija l-fidi tiegħi, fuq il-kundizzjonijiet li forsi jien nagħmel, fuq il-bżonnijiet personali tiegħi, fuq id-drawwiet, jew hija fidi imbuttata, imqawwija, sostnuta mill-preżenza tal-Ispirtu Santu fija. Iveżjes, ejjew aħna wkoll nitolbu id-don tal-Ispirtu fuqna biex isaħħaħ il-fidi tagħna, iqawwija fid-dubji meta hemm id-dubju u l-biżgħat. Ejjew nitolbu l-mulej biex jenna l-għażliet li nagħmluhom fuq il-kelma tiegħu. Għax din hija l-verità li ssalvana. U l-verità li ssalvana ma jfissirx meta immut, imbagħad immur is-sema, imma issalvani mill-lum. Meta mill-lum għalkemm qed ngħix f'dinja li ħafna minna warbet lil Alla, f'dinja pagana, imma jiena nkun kapaċi inħoss il-milja tal-ferħ ġo fija. Interessanti kif fil-qari tal-Atti li qrajna illum hekk kif dan il-gwardjan tal-ħabs jitammetu u l-familja kollha tiegħu jgħidilna li dan daħħal il kulħadd f'daru, għamlilhom mejda u feraħ man-nies kollha ta' daru talli kien hemmen falla. Jalla hekk il-ferħ tagħna ma jkunx ġej minn dak li għandna minn l-oġġetti, imma jkun ġej mill-qawwa tal-preżenza ta' Alla li fih aħna nittamaw, li fih aħna nemmnu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jeħudi jeżies nresqu it-talbit tagħna. Nitolbu hekk għall-Knisja biex ikompla jkollna aktar saċerdoti imqanqlin mill-Ispirtu biex bħal Pawlu u Sila iwasslu lil bniedem tal-lum il-kelma ta' Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-gvernijiet tad-dinja kollha biex f'dan il-perjodu ta' din l-epidemija jarfu jagħmlu il-ħiliet kollha tagħhom biex isalvaw il-ħajjiet umani. Nitolbu. Nitolbu għal dawk li qegħdin ifittxu id-dawl tal-fidi biex ma jibżgħux jagħmlu l-pass il quddiem u bħalma għamel l-Assies fl-Atti tal-Apostli jersaq u jitlob id-dawl tal-Magħmudija. Nitolbu. Nitolbu għalina l-koll biex mill-interċessjoni ta' Omna Marija minn dan is-santwarju il-mulej jibierek u qaddes il-familji tagħna. Nitolbu. Nitolbu għal-missjonarji Maltejn u Għawċin li qegħdin jiddedikaw ruħhom ħajjithom biex jgħinu lil ħutna fil-bżonn. Mhux biss fil-qawwa u d-don tal-fidi, imma anke fl-umanità tagħhom, fil-fraġilità tagħhom. Għatihom mulej il-qawwa tiegħek u imla lil qalbhom bil-kuraġġ u bil-ferħ għaddejs tiegħek. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna.
u Alla ta' dejjem. Ħajkun il-ferħ tiegħek, il-paċi tiegħek li timla il-qalbna. Int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejh sagrifiċċju għat-tifħir glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħek. Għatina mulej li dawn il-mistieri tal-għid iqanqluna dejjem ħalli nroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru il-glorja tiegħek, iżda b'ferħ akbar jinxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel u waqt li jintelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassis, l-artal u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena mal-qawwiet tas-sema, ninżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti jilgħin ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħaj il-ħobs, raddi l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' raddi l-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr
għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza Malla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imqawwija mill-Ispirtu Santu, ejjew aħna wkoll infaħru lil Alla l-Missier u ngħidulu flimkien it-talba tal-uliet. Missierna, li inti fismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittient kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natihom sliem tiegħi, la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Pre baptismo la
Namlu fl-imkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u li l-qima qaddisa bija ċċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u iħejjuna għal ħajja ta' dejjem. Bi Kristu Siedna. Amen. Ngħidu flimkien tlieta Avamarijiet lill-Omna Marija. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.